and your smile hold a strange invitation. Somehow it seems we've shared. Angela Vella Zarb qed tfara l-ewwel album tagħha bit-titlu Funny Face, bil-vuċi tagħha b'Karl Gallia fuq il-kitarra u Poliver de Gabriele fuq il-kontrabass. Time after time, 2, 3. I'll take romance while my heart is young and eager to fly. I'll give my heart a try. I'll take romance. Ħafna minn dan ir-repertorju standard tal-jazz ġie meħud oriġinarjament minn musicals, minn tal-Broadway, tal-films tal-1920s, tal-1950s. U jiena l-idea tiegħi kienet illi naqbad ċertu musicals u ċertu diski illi qatt ma saru bħala jazz standards u nagħmilhom jazz standards jiena, neqlibhom bħala jazz standards jiena, ġifieri hemm taħlita ta' diski li huma diġà jazz standards u diski ġodda li għamilthom jazz standards jiena. You call me in Meta għamilt is-selection ta' diski, rid nażel titlu għall-album u dort il-selection ta' diski tal-album biex insib titlu minn xi diska minnhom u set li jgħid fuq id-diska Funny Face. Din id-diska ħarġet minn film tal-1957 ta' Fred Astaire u Audrey Hepburn tal-istess isem, il-film jismu Funny Face ukoll. You can tear and jeer, all we want to say is Lafayette, we are here on a spree. Bonjour Paris. Dan film li rajt kemm il-darba u ħassejt illi bħala jisem għall-album kien jisu portrait tiegħi, ġifieri it-tajdin ma din l-idea li selection tad-diski jagħmlu portrait tiegħi nnifsi. Il-mużiċisti fuq l-album huma Oliver de Gabriele fuq id-double bass u Karl Gallia fuq il-kitarra. Għażilt illi naħdem f'dan il-format intimu ħafna ta' trio, primarjament għax jiena basically performer tal-live, ġifieri I'm not a recording artist, I'm a live performer. U live l-iktar li naħdem ġo duos, ġo trios, ġo format żgħar. Ġifieri rrid nittranslate dak l-intimacy tal-live performance fuq l-album, fuq ir-recording. give my heart away. I'll take romance. What a day this has been. What a rare mood I'm in. Why it's almost like Infatti fl-istudju iddeċidejna biex nirrekordjaw live ukoll, ġifieri ma kellniex overdubs l-ewwel tirrekordja l-bass u mbagħad le, kollha flimkien in a live room nirrekordjaw kollox f'daqqa, ġifieri kellha tkun one take, tkun tajba mill-bidu sal-aħħar. that is ringing for me. And from the way that I feel when L-istil ta' fuq l-album huwa stil għal-qalbi ħafna l-iktar għax fih ħafna storytelling. Sa jiena tħalt fil-mużika l-iktar għax kont nara ħafna musicals meta kont tifla żgħira u dejjem affaxxinajt ruħi bil-fatt li you tell the story with a song. Ġifieri dan l-istil għalija għandu l-element tal-humor ġo fih, għandu l-element tan-niket, għandu kull element, kull emozzjoni u bil-lirika jisek qed toħloq storja. L-album bħal kull tip ta' jazz fih element kbir ta' improvisation. Il-mużiċisti ovvjament jieħdu solos, imma anki jiena nieħu solos ġieli fuq ċertu diski, nieħu scat solos, improvisation bil-vuċi. Dan għalija huwa interessanti ħafna, hemm parallel mal-ispirtu pront tal-għana fil-Malti, ġifieri inti qed tikkomponi on the spot, qed tivvinta melodija mix-xejn li għalija kienet challenge fuq l-album speċjalment għax kienet irrekordjata, jien hemm dorrija nagħmilha live, ġifieri l-mument tiġi u tgħaddi u daqshekk. Fil-recording studio qed tirrekordjaha tista' ġerda tismagħha u terġa' tismagħha. Ġifieri dik kienet challenge interessanti li ma bsarx li ħajkolli fuq fil-recording process. I was falling, why it's almost like being